Tlestew xogħlijiet kbar ta' restawr fil-Knisja tal-Ġiżwiti, meqjusa bħala waħda mill-aktar siti storikament sinifikanti fil-pajjiż biex il-pubbliku se jkun jista' jerġa' jgawdi din il-ġawra unika fil-glorja tagħha. Il-Ministru għall-Kultura, l-Artijiet u l-Gvern Lokali Owen Bonnici iddeskriva dan il-proġett bħala xhieda tal-impenn kontinwu tal-Gvern favur il-preservazzjoni tal-patrimonju nazzjonali. Tanna li dan l-investiment mhux biss jipproteġi l-wirt storiku, iżda jassigura li dan jibqa' jitgawda mill-ġenerazzjonijiet preżenti u futuri. Skont il-Ministru, l-investiment fil-qasam kulturali u riflessjoni diretta tas-saħħa ekonomika tal-pajjiż u għandu rwol kruċjali fit-tisjieħ tal-identità nazzjonali u tal-memorja kollettiva tal-poplu Malti. U x-xogħol fuq il-Knisja tal-Ġiżwiti huwa eżempju klassiku. Din hija knisja storika ta' valur imprezzabbli li issa tajnija letteralment il-ħajja mill-ġdid. U wara illi ħantemmu dan ir-restawr fil-fatt intemmuh propju bħalissa, se nkunu qegħdin inkomplu biktar ħidma biex din il-knisja tibqa' timxi l qudiem u tkompli tikber taħt il-gwida ta' fondazzjoni li ġi flimkien il-Gvern u l-Knisja. Aħna kommessi li l-Belt Valletta nkomplu nagħmluha post fejn il-kultura tgħixha letteralment ta' kuljum. Ix-xogħlijiet ta' restawr inkludew interventi estensivi fuq il-ħitan u s-saqaf, tiswija tal-ġebel u tal-balavostri, il-koppla u l-kampnar, it-twieqi, il-lustrar tal-art tal-irħam, immodernizzar ta' sistemi elettriċi u l-introduzzjoni ta' sistemi avvanzati ta' sigurtà. Ma' One News ir-rettur tal-Knisja tal-Ġiżwiti Dr. Nicholas Joseph Duble enfasizza s-sinifikat storiku, spiritwali u soċjali ta' dan il-post. Dan huwa sit importanti ħafna fil-qalba tal-Belt Valletta, sit importanti għaliex hawnhekk twildet l-istituzzjoni li weldet imbagħad l-Università b'xi mod il-bennina tal-kultura fl-epoka moderna, tan-nazzjon tagħna, u aħna nippruvaw nagħmlu importanti li mhux biss nirrestawraw il-bini, ma nirrestawraw ukoll il-bini jfisser, ġifieri nagħtuh l-istess spiritu li kellu tul is-seklu u nħalluh jkompli jitkellem anke fi żminijiet. Il-Knisja se terġa' tiftaħ il-bibien tagħha lill-pubbliku fit-tmiem din il-ġimgħa u d-disa speċjali l-ġimgħa fis-6 ta' filgħaxija.